Merħba tfal, nispera li tinsabu tajbin. Illum se nkun qed naqralkom l-istorja li jisimha Praspar Misterjużi. Il-ktieb kitbitu l-awtriċi Marija Franca Lanza u d-dissinji għamlithom Sue Flask. Il-ktieb ġie ppubblikat mill-Horizons. Il-vażett tal-gallettini il-mamà sabitu vojt. Bdiet tirrabja ħafna miegħi għax ħasbet li kelli tort. Jien għedtilha mhux tort tiegħi. Kull ma kilt kien waħda biss. Dawn il-Praspar misterjużi issa bdew iseħħu spiss. Darba waħda hekk kif sebaħ, meta jien fis-sodda kont, il-mamà bdiet tajjat werżaq, ismi smajta tajt fil-pront. Kif ħallejt il-ġugarelli kollha jiġru hekk mal-art? Għal xejn bdejt nipprova nfehma li jien kollox kont ġbart. Darba waqt li qegħdin niklu x'ħin mal-mejda miġburin smajna bum waqgħet xi ħaġa. Il-kol sfajna imwerurin. Waqt il-vaska tal-fekruna sibnija mkissra xi waħda din. Issa l-mamà qabdet tinkwieta li bil-fatati imdawrin. Iżda l-iktar ħaġa stramba kienet għadha lanqas ġrat, ħaġa kbira bħal din qabel żgur li d-dinja qatt ma rat. Meta fuq is-sufan jien kont, rajt il-sintwil riesaq lejja. Skantat bqajt hekk kif dan dar mal-lollipop li kelli f'idejja. Mas-salott beda jdawwarni taħt il-pultruna spiċċajt u f'dak id-dlam ċappa parajnejn kbar jiena rajt. Int min int? Kif spiċċajt hawn? Jiena Dante il-Kamaleonte. Kombinazzjoni hawn spiċċajt meta jien ġejt id-dar tiegħi u l-papri jieklu tajt. Meta rajtek titfa' l-ikel, xtaqt li jien fil-vaska kont. Bdejt naħseb għandi x'naqbes, imma bżajt li l-ilma font. Zaqqi kienet ħataqali, għalhekk kont pront u tajt salt. X'in il-basket miftuħ il-maħt, biss qabża kbira u fih dħalt. Fil-basket int ma rajtnix x'inidek rajt ris għalejja. Il-kulur tal-ġilda biddilt u fil-pront għalaqt għajnejja. Jiena annimal speċjali. Għalkemm għandi lewn ħadrani, il-ġilda tiegħi maġika mhux dejjem tista' tarani. Skużani jekk inti weħilt meta l-gallettini kilt, jew jekk xi għajtanti qlajt meta l-ġugarelli fl-art tfajt. U tal-qata li lilkom tajt meta l-għaġġ qabadni u biex nixrob il-vaska waqqajt. Jien hawn vera ħadt pjaċir, nilab u niekol f'darkom, għandkom donnu il-ħin itir. Nista' nibqa' noqgħod magħkom. U intom fid-dar tagħkom ġieli daħlu xi kreaturi u bdew jagħmlulkom xi praspar ukoll bħalma ġara f'din l-istorja? Tfal, grazzi tal-attenzjoni. Saħħa!